In-nies huma arrabjati bis-serjetà, in-nies iridu politika nadifa, iridu politika nadifa ta' vera, mhux bil-paroli, in-nies ma jifilħux sentejn oħra f'din l-inċertezza, in-nies qegħdin jissuspettaw ħażin fit-tlieta min-nies li qegħdin imexxu Kastilja u li qegħdin imexxu l-gvern, jiġifieri Joseph Muscat, Konrad Mizzi u Keith Schembri, u allura n-nies iridu sinjal ċar minn għandna. Sinjal ta' serjetà li kieku il-Prim Ministru għamel dak li kulħadd xtaqu jagħmel, li kulħadd stennih jagħmel u neħħa kemm lil Konrad Mizzi kif ukoll il-kap tal-uffiċċju tiegħu Keith Schembri li kieku il-mozzjoni tal-lum ma kienitx tkun meħtieġa. In-nies iriduna nivvutaw favur din il-mozzjoni għax dak li għamel Konrad Mizzi u Keith Schembri huwa ħażin. U inaċċettabbli li tiftaħa biex fija tpoġġi s-senserija hija oxxenità. Oxxenità li tiftaħa biex tpoġġi s-senserija fija. Elementi ċari ta' korruzzjoni ma jistax ikollok. Saħansitra prova jiftaħ kont fil-bank u bank wara l-ieħor ma aċċettax. Għax ma konvinċihomx li l-flus mhux ġej mill-korruzzjoni. Għallhom kondizzjoni waħda la fija di kull sena tridu tpoġġu miljun titpoġġi fija kull sena. Dak li qallhom il-bank. U taf x'qallu lill-bank il-konsulent finanzjarju ta' Konrad Mizzi qallu go ahead. U di mhux xejn għalik, Prim Ministru. U di tħallih Ministru, il-konsulent finanzjarju ta' Mizzi lil Mossack Fonseca. They cannot appear as direct shareholders, either personally or via holding entities. Qegħdin jgħidulhom daw ma jistgħux jidhru f'isimhom ta' la personalment laqas indirettament. Inkredibbli ju. Mhux ovvja ġifieri l daw ridu jinħbew. Mhux ovvja li l-kumpanija fil-Panama biex jaħbu l-affarijiet fiha. Mhux ovvja li hemm il-ħmiġ. Xi prova trid aktar li hemm il-korruzzjoni?